makinarta l-imnarja. Xtaqna l-immorru l-busket. Kif initrawa ta' ħafna maltin biex inaddu l-elf iż-żubjet. Waqqafna fejn tal-kitarri għax tex kem kienu ħelwin. Maħħom l-għannija jqablu l-brus u jitbu l-botti xuxin. U mari il-baslija xieħlew tola d-durru t-sreglek mal-bi. Ximpurta illi t-isfem ma tafxu vittori ferrala l-imbi. Xriħa ta' zed qed jinħara xandu il-kok fuq il-nar. Qed jaqli l-fenek jekk mhux jiqattus illum juża il-gas blok duklar. Nies fuq xulxin ġejjin jixtru kollha jridu fil-front. U l-kok qed jorok jiddeħa x'il-but qed jintella u jeħximma kulkont. Kulħat jikollu jmaxtar kuntent, kollox tajjeb illum bleb tal-ment. Kulħat jaqbad il-koxox bideħ, ġol busket insejni l-etiket. Ġuvni jittanta l-fajla, darba darbtejn fitta. Ommandu nad ferħet ħanxra daqsiex u il-ġovni mal-biex jimbutta. Kem trozza li bgeċu iġija storbju twerzi u għajat. Zewċ nisa jixru zewċ zazax kesin ġew flidej ma missir rabjat. U ħalli kom il-ġlidu il-kwit ċitridu mux tambuħ dat-tajji. Illum l-imnarja li birħu flimkin ġejna għawm sabiex miħdu fjaċi. U ħalli kom bieċlietu l-inkwiet ċitridu mux tambuħ dat-tajji.